L-MP Francis Zamid-Dimek ingħata l-fiduċja mill-grupp tal-Partit Popolari Ewropew fil-Parlament Ewropew biex iservi bħala rapporter tal-grupp dwar liġi li tikkonċerna l-whistleblowers. Dan wara li f'April li għadda l-Kummissjoni Ewropea ipproponit liġi ġdida li ssaħħaħ il-protezzjoni tal-whistleblowers fl-Unjoni Ewropea. Waqt li kienet jirreaġixxi għal din il-ħatra, Zamid-Dimek qal li l-protezzjoni tal-whistleblowers hija dwar il-protezzjoni taċ-ċittadini kollha tal-Unjoni Ewropea. Wara li ddefendew it-tajjeb u kixfu ksur tal-liġijiet Ewropej li għamlu ħsara lis soċjetà in ġenerali, whistleblowers qed jaffaċċjaw riski kbar ta' ritaljazzjoni. Għalhekk huwa d-dmir tagħna li nipproteġu aħjar lil dawn in-nies onesti. Waqt li enfasizza rwol kruċjali li għandhom il-whistleblowers fis-soċjetà, Zamid-Dimek qal li kieku ma kienx għal whistleblowers, kieku ma konniex inkunu nafu bi skandli bħal Panama Papers u Cambridge Analytica, skandli li affettwaw iċ-ċittadini tal-Unjoni Ewropea. Il-protezzjoni tal-whistleblowers mhijiex l-istess madwar l-Unjoni Ewropea. F'rapport dwar il-libertà u l-pluralizmu tal-medja, Zamid-Dimek spjega kif il-whistleblowers huma kruċjali għal ġurnaliżmu investigattiv. F'dan ir-rigward huwa rrimarka li l-liġi trid tissaħħaħ għaliex il-Gvern Malti qed jiftaħar bat dwar whistleblowers, iżda fil-verità qed juża din il-liġi biss biex jipproteġi u jagħti tenders lil whistleblowers li kixfu xi ħaġa li toġob lill-Gvern. Zamid-Dimek se jaħdem bil-qrib mal-lead rapporter l-MP Curzio Maltese li Zamid-Dimek ħadem viċin tiegħu dwar ir-rapport tal-libertà u l-pluralizmu tal-medja. Il-liġi proposta se tkun skrutinizzata wkoll mill-Kumitat tal-Affarijiet Legali li Zamid-Dimek huwa membru tiegħu. Il-liġi proposta se tkun qed tistabbilixxi metodi siguri għar-rapportaġġ, toħloq standards fl-Unjoni Ewropea kollha għall protezzjoni tal-whistleblowers u tiżviluppa mekkaniżmi li jipproteġu l-whistleblowers kontra r-ritaljazzjoni. Il-Kumitat li huwa responsabbli għall-Midja ingħata sa Ottubru biex jipprepara l-pożizzjoni tiegħu.